Il-Konfederazzjoni Maltija tal-Organizzazzjonijiet tan-Nisa notat b'dispjaċir ir-rakkomandazzjoni ta' Kumitat Parlamentari dwar il-Morning After Pill. Nhar l-erba' l-Kumitat tal-Familja u Affarijiet Soċjali fil-Parlament qalu li għandha tkun l-Awtorità tal-Mediċina tiddeċiedi dwar tidħolx il-Morning After Pill, iżda biex tinxtara jrid ikun hemm preskrizzjoni tat-tabib. Il-Konfederazzjoni tan-Nisa sostniet li n-nisa f'Malta għandhom dritt għal kull tip ta' kontraċezzjoni u ta' emerġenza u dan għandu jkun disponibbli mingħajr ebda preskrizzjoni. Ma naqblux illi da suġġeriment illi l-emergency contraceptives tinħareġ kontra riċetta tat-tabib. Kun hemm il-fattur tal-ħin li importanti ħafna illi l-emergency contraceptives titħodha kemm jista' jkun malajr għax dik qiegħda to prevent tqala li ma tkunx mixtieqa. Jekk inti għandek il-ħin li titqgħod tmur għand it-tabib u toqgħod tistenna u mbagħad tixtriha, ovvjament għandek ċertu fatturi li forsi nisa għandhom commitment ta' tfal, ta' xogħol, allura dik tiġi kontra tiegħek. Iċ-Chairperson tal-Konfederazzjoni sostniet ukoll li permezz ta' dan is-suġġeriment se jkun jiżdiedu l-ispejjeż għaliex trid tħallas it-tabib ukoll. Fuq kollox intqal li diġà hemm mediċina tinxtara direttament mingħand l-ispiżjar u li m'hemmx raġuni għaliex fil-każ tal-Morning After Pill għandha tkun differenti.